Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela xi qrajt dan l-aħħar. Magħna llum għandna lil Achille Mizzi li minn kmieni stinka biex daħħal fil-poeżija Maltija il-kurrenti tal-letteratura moderna dinjija u mexxa l quddiem lil sin Malti bħala għodda letterarja. Għal bosta snin huwa rebaħ il-Premju Letterarju għal Poeżija. Fl-2009 ġie ppubblikat The Essential Achille Mizzi, volum ta' poeżiji tiegħu maqlubin għall-Ingliż mill-professur Peter Seracino Inglott. Fuq medda ta' aktar minn 50 sena huwa ppubblika 7 ġabriet ta' poeżija u fl-2011 huwa nħatar membru tal-Ordni tal-Mertu għal kontribut tiegħu fil-qasam tal-letteratura Maltija. Allura Achille, tgħidilna ftit xi rajt dan l-aħħar? L-ewwel nett nirringrazzjak tal-istedina tiegħek li ġibtni f'dal post li tant huwa għażiż għalija għaliex u konservati tant kodba prezzjużi u tant manuskritti. U t-tieni anke li nista' nitħaddet fuq is-suġġett magħżul. Il-ktieb magħżul tiegħi, ċoe kodba għaliex huwa set ta' tnej, huwa dwar Dorin Mikallef. Il-ħajja u x-xogħol ta' Dorin Mikallef. U għażilt dan il-ktieb għal żewġ raġunijiet. L-ewwel nett il-Dorin kont nafa personalment fil-moviment Awmin Letterarju. Jiena kont wieħed mill-esponenti tal-moviment Awmin Letterarju illi kien jikkonsisti fil-aqwa kittieba li biċċa kbira minnhom għadhom ħajjin u li għamlu mewġa ġdida fil-letteratura Maltija. U Dorina għalkemm kienet għadha żgħira, imma kienet tissieħeb magħna u kienet ġabdiet tikteb ta' 18-il sena, kienet prekoċi immens, intelligentissima, u kienet ġabdiet tipproduċi il-kodba tal-poeżija li famuża lihom. Qed tifhem. Il-poeżija tagħha fejn jolqtuk mod partikolari? Il-poeżija tiegħi tagħha jolqtuni għaliex huma viċin ħafna tal-poeżija tiegħi f'ċertu sens. Voldiri għalkemm jiena kont ili li bdejt l-ewwel ktieb li ħriġt kien fil-67, 67 kien jismu l-art tal-enimmi, tifhem, u kienet qratu u tgħidx kemm kienet faħħar dak li ktibt u naħseb li sa ċertu punt influenzajta ħafna lilha lil Dorin. U barra minn hekk għażilt il-Dorin għaliex dawn il-ktieb illi huwa set ta' tnej ħareġ mill-Akkademja tal-Malti u koll mill-Klab Kodba Maltin. U ħareġ bħala omaġġ lil Dorin Mikallef, tgħidli għaliex. Għaliex is-sede tal-Akkademja kienet id-dar tagħha. Tgħidli kif ġiet għandkom, għaliex meta Dorin mietet wara ċertu żmien, peress li ma kellix viċini tagħha raba, kienu marru xi ħud minn tal-Akkademja u raw xi ħud diġà kienu ħbieb tagħha, tifhem. U raw id-dar tagħha li kienet miżerabbli għaliex kważi kienet fi stat ta' abbandun. U anka sfortunatament Dorin fl-aħħar ukoll spiċċat fi stat illi mhuwa xejn sabiħ. Tifhem, imħabba l-marda li kellha kienet mardet bil-kanser u ma kienx tikkura ruħha u meta marru d-dar sabu ħafna mediċini għas kienet toħodhom, injezzjonijiet, eccetera. Dawn huma ser interessanti ħafna għalhekk inħeġġu lit-telespettaturi biex imorru jfittxuhom dawn il-kodba. U x'hekk għax ħajkonna nikkonkludu hawnhekk. Grazzi ħafna tal-li kont magħna Achille. Nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna. Infakrukom fil-kompetizzjoni tagħna, għamlu like tal-Facebook page National Book Council Malta u jiktbulna dwar x'qegħdin taqraw dan l-aħħar fl-aħħar ta' dan l-istaġun, x'ħadd minnkom se jiġi u jgħidilna dwar dak il-ktieb. Grazzi ħafna, narakom il-ġimgħa d-dieħla.